L-abort qatt mhuwa soluzzjoni. Dawn in-nisa li jkunu jridu jagħmlu l-abort irridu ngħinuhom għaliex ikunu għaddejjin minn sfidi kbar. Dan kien il-messaġġ tal-erba' kelliema waqt il-laqgħa pubblika bit-tema Iva favur il-ħajja li saret il-ħadd filgħodu fil-lukanda Excelsior il-Furjana. Il-professjonist George Buttigieg saħaq li l-pajjiż s'issa dejjem ipproteġi lil vulnerabbli kif ukoll lit-tarbija fil-ġuf filwaqt li qal li għandna niftakru f'dawk l-ommijiet li jfittxu l-abort għaliex ikollhom problemi kbar u allura jridu nagħtuhom l-għajnuna. L-abort mhuwiex healthcare. Jien f'dawk is-snin li għamilt barra bej il-1979-85 fittixt fil-files ta' dawk it-trabi maqtulin u qatt ma kont issib raġuni valida. Mhuwiex raġuni valida li għax inti batut toqtol it-tarbija, inħoss għalik u nixtieq ngħinek. Imma le mhijiex raġuni valida, però din raġuni mhux valida rikbet l-Ewropa kollha. Min-naħa tagħha Daniela Zerafa qalet li t-tfal kollha għandhom dritt jikbru f'imħabba u għoża għaliex anke jekk l-omm għandha diversi sfidi, hemm soċjetà li lesta tieħu ħsieb lil uliedhom f'mumenti li huma ma jistgħux. It-tfal kollha għandhom jiġu offruta kull opportunità possibbli. U anke jekk assolutament ma jistgħux irabbuhom huma, jidħlu familji oħra biex irabbuhom għax hekk jagħmel min tassew jemmen fid-drittijiet tat-tfal min tassew jemmen fid-drittijiet tal-individwu, min tassew jemmen fid-drittijiet ta' min hu l-iktar vulnerabbli u min tassew jemmen fid-drittijiet tat-tfal ma jistaqsix dawn it-tfal ġibthomx fid-dinja jien, imma jistaqsi u jħares lejn id-dritt assolut li kull wilt għandu għal-ħajja. Min-naħa tiegħu Peppi Azzopardi sostna li l-ebda marda ma tista' titfejjaq bl-abort kif ukoll l-abort qatt ma huwa soluzzjoni. Din mhix ġlieda tal-Knisja, hija ġlieda tagħna lkoll. It-trabi li se jinqatlu mhumiex laboristi, mhumiex nazzjonalisti, mhumiex kattoliċi, mhumiex atei. It-trabi huma kollha persuni bnedmin u għandhom dritt li nħalluhom jitwildu. Min-naħa tagħha Miren Sapjano saħqet li kull ħajja għandha tiġi ċċelebrata għaliex kull ħajja hija prezzjuża u ħaqqa iċ-ċans li tgħix. Kemm hi prezzjuża l-ħajja, kemm hi sabiħa l-ħajja. Ejjew ngħinu lil xulxin u nifhmu li meta tiġi challenge qudiemna bl-għajnuna ta' xulxin u bis-sapport ta' xulxin u ninsaw id-differenzi li hemm bejnietna, dejjem hemm raġġ ta' dawl. U allura ħanalaq b'din. Jekk qed inħossu daqshekk il-bżonn li niċċelebraw ħajja ta' xi ħadd li għadu kemm miet, kemm għandna iktar għalfejn niċċelebraw ħajja ta' xi ħadd li għadu kemm twieled. Giulia Falzon għal Net News.